ta'kom l-adolescenti illi ser tirċievu il-grisma tal-isqof, l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu ta' Alla, jiġifieri l-enerġija kollha u l-qawwa kollha ta' Alla għandna bżonna fil-ħajja tagħna. Inġbarna f'din l-okkażjoni flimkien mal-isqof qabel ma tiċċelebraw imbagħad il-grisma fil-parroċċi sabiex nagħmlu xi ħaġa li saret dakinhar tal-magħmudija tagħkom bħala familja. Meta il-ġenituri għalikom it-tfal għamlu il-wedjiet tal-fidi. Qalu illi nemmnu f'dan Alla illi tant iħobbkom. Illi għażilkom illi tkunu uliedu. Dik kienet il-magħmudija. Din hi l-fid. Nafda f'dan Alla li hu missieri illi tant iħobbni lili bħala ibnu. U ħanerġgħu nagħmlu għallum. Għandna bżonn nikkonfermaw mhux aħna illi jkollna l-konferma li Alla lilkom, lilna, kull wieħed waħda minna għadu iħobbna bħala uliedu. U għalhekk inġbarna kollha flimkien biex nerġgħu inġeddu din il-memorja ta' dan Alla illi huwa anke meta ninsieħ, anke meta nitbiet u jibqa' jikkonfermani bħala ibnu, bħala bintu. U din xi ħaġa sabiħa. U għalhekk ser nibdluha f'ċelebrazzjoni flimkien. Ejjew issa nqumu bil-wieqfa u nilqgħu lis-saċerdoti u lill-isqof tagħna sabiex niċċelebraw flimkien din il-laqgħa tagħna mal-mulej fl-Ewkaristija. Inkantaw flimkien. ست الغرقين اسمك يدوي مع كل مكان يدوي مع كل مكان نرى الكبر السماء القمر والكويكب سبيل يكلي بالفرس نستحسي شنو الميدان الشنطة السفير Alla tiyessit il-ħolqien, ismek jidwi ma' kull imkien, jidwi ma' kull imkien. Għallejtu, زينتو بالعقل وشكيت تتنقاس għallejtu, tanta l-ħolqien Alla tiyessit il-ħolqien, ismek jidwi ma' kull imkien jidwi ma' kull imkien Kulħadd flimkien inkantaw. Alla tiyessit il-ħolqien ismek jidwi ma' kull imkien jidwi ma' kull imkien. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. U tieżis inġbarna flimkien biex nerġgħu nġeddu x-xewqa tagħna illi nkunu dixxipli ta' Ġesu. Mhux biss iż-żgħażagħ li ser jirċievu l-griesma imma wkoll il-ġenituri, il-familja kollha. Illum huwa jum il-mulej, is-sibt lejlet il-ħadd l-ewwel ħadd tar-Randan. Ejjew inħallu lill-kelma talla iddawwalna fil-ħajja tagħna. Nixtieq nirringrazzjakom minn qalbi li ġejtu hekk numerużi, hekk nassigurakom li maħniex se ndumu. Jalla tkun esperjenza li nagħmlu flimkien li tressaqna iktar lejn il-mulej Ġesu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna ma' Alla u flimkien, ejjew narfu li aħna mimlijin nuqqasijiet, imma jew narfu li Alla li laqana fid-dar tiegħu iħobbna u jilqana kif aħna.
fiskiet nitolbu maħfra ta' dnubietna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijieti, ħtijat tiegħi l-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollà u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox. Bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan Imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla kellem lil Noè u lil li jridu miegħu u qalilhom: Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom. Ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma' tjur u mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dilluvju u qatt iżjed ma jkun hemm dilluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla, dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Meta niġma' sħab fuq l-art u tfetx il-qaws Alla fi sħab, jien niftakar fil-patt bejni u bejnkom u bejn kull ruħ ħajja f'kull laħam. U ma jkunx hemm iżjed l-ilma tad-dilluvju biex jeqret kull laħam ħaj. Il-kelma tal-mulej. Tuħajr lil Alla. Ngħidu flimkien, il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Triqatek mulej għarrafni, fil-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Qari mill-ewwel ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, Kristu wkoll miet darba l-dejjem minħabba dnubiet u li kien ġust miet għall-unġusti biex irrassaqkom lejn Alla. Kien mod il-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu li bih mar ixandar is-salvazzjoni l-erwieħ li kienu magħluqa fil-ħabs. Dawn kienu l-erwieħ ta' dawk li darba ma rridux isimgħu meta Alla qatt jistenna bis-sabar fi żmien li Noè kien jibni l-arka. Ftit, jiġifieri 8 biss salvaw bis-saħħa tal-ilma. Dan l-ilma huwa tixbija tal-magħmudija li issa isalva lilkom ukoll. Mhux għax tnaddaf fil-ħmiex tal-ġisem, imma għax hi talba lil Alla ħirġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Bil-wifqa nkantaw flimkien. Fini la Cristo, gloria
tifil lilek Kristu. Glorja u tifħil lilek, Kristu, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Glorja u tifil. Il-mulej ma'kom mill-Evanġelju imqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li jarrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum, is-saltna ta' Alla waslet, indmu emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. ħafna minnkom qegħdin hawn il-lejla xi tfal tagħkom ser jagħmlu l-griżma din is-sena jew forsi s-sena d-dieħla. Il-griżma hi s-sagrament li jagħtina l-Ispirtu Santu. U għadna kif smajna fil-Vanġelu li l-Ispirtu Santu qabad lil Ġesu u tefgħu fid-deżert. Il-kelma propju fil-Vanġelu smajna l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert, imma il-kelma Griega, il-Vanġelu miktub bil-Griek, iktar qawwija, u mhux l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert, imma l-Ispirtu rema lil Ġesu fid-deżert, irmieħ fid-deżert lil Ġesu. U fid-deżert Ġesu ma xiex iltaqa' ma' tliet affarijiet. Iltaqa' max-xitan, iltaqa' mal-annimali selvaġġi u iltaqa' mal-anġli. U l-Ispirtu Santu li se jirċievu wliedkom se jarmihom fid-deżert. Fid-deżert tal-ħajja, wliedkom qegħdin jikbru. U dawn bħalma aħna mirmijejn diġà fid-deżert tal-ħajja u niltaqgħu ma' xitan issa naraw x'inhu. Il-bejjem selvaġġi naraw x'inhuma u l-anġli issa naraw x'inhuma u liedna wkoll ser jgħixu f'dan l-ambjent. Qalb it-tentazzjonijiet tax-xitan, qalb il-perikli tal-annimali selvaġġi u qalb il-konsolazzjoni l-aħbar it-tajba l-għajnuna tal-anġli. U għedin hawn aħna magħhom il-lejla biex nakkumpanjawhom u biex nixdu aħna wkoll nkunu xhieda għal uliedna biex ma nħallux ix-xitan jirkibna, biex ma nħallux l-annimali selvaġġi jkissruna u biex inħallu l-anġli jgwidawna u jenuna. U allura ngħixu fil-pożittività, ngħixu fil-paċi, ngħixu fil-ferħ. Ħanaraw x'inhuma dawn it-tliet kategoriji ta' oġġetti li semmejna x-xitan. Il-kelma xitan bil-Malti hi traduzzjoni ta' kelma ludija Satan li tfisser dak li jakkuża, dak li lilek iġibek xejn, dak li lilek il-ħin kollu jgħidlek inti ma tiswiex, inti m'intix kapaċi, inti ma tafx. Tgħidu li dak iwa dak ix-xitan u intom tafu li jidnubiet li nagħmlu aħna nagħmluhom propju minħabba f'dan ix-xitan li kontinwament iċekkinna u ibaxxina, intom tafu li bid-nubiet tagħna aħna nkunu rridu nidru ikbar isbaħ minn dak li aħna għax konvinti mill-gidba tax-xitan li aħna maħna xejn għax il-ħin kollu jakkużana. Nieħdu eżempju, il-gideb. Għalfejn nikdeb jien? Biex ma naqtax brutta figura, biex ma jkollejx u xekk. Immaġni kera tiegħi nnifsu quddiem l-oħrajn. Mela għaliex? Għax jien jidher li minix bħall-oħrajn, jidher li jiena iċken minn dak li fil-fatt jien. Għalfejn nidej? Għax ktidej tidher cool. Għalfejn nagħmel biex normalment biex inkun iktar minn dak li naħseb li jien. Għaliex? Għax ġo fih hemm xi ħadd li jakkużani kontinwament inti ma tiswiex, inti m'inti xejn. U biex tkun xi ħaġa bżonn li tidineb. Dak u id-dnub. Aħna dnub nagħmluh mhux għax aħna ħżiena,
Imma nagħmluh kien hemm xi ħadd qal skużawni l-kelma imma jien magħkom mhux qed ngħid għalikom qed ngħid għalija l-ewwel wieħed. Id-dnub nagħmluh għax aħna nimmaġinaw li aħna mbiċilli. U biex ma nibqgħux imbiċilli nippruvaw nagħmlu xi ħaġa biex inħossuna aħjar. Ix-xitan dak li akkużana kontinwament biex nagħmlu l-ħmerijiet imbagħad. Imbagħad nindunaw wara li nkunu żbaljajna, nindunaw li issa verament ma niswew xejn, issa verament maħna xejn, meta ħsibna illi jien jekk naqliba lil mara se nkun xi ħaġa. Illi jien jekk inħares lejn wiċċ ħaddieħor se nkun xi ħaġa. Imma mbagħad wara ninkixef jien miegħi nnifsi quddiem innifsi u ninduna li fil-fatt jien ma sirx iktar imma inqas milli kont qabel ix-xitan. L-annimali selvaġġi. Interessanti għax San Mark ma jgħidx l-annimali, imma selvaġġi. Selvaġġi huma l-annimali li jekk tkun ħdejhom ikunu ta' periklu għalik. Ejdu li aħniex ngħixu qalb ħafna annimali selvaġġi. Ejdu li jekk madwarna hemmx periklu għall-ġisem tagħna, għall-moħħ tagħna, għall-flus tagħna, għall-familja tagħna, għall-ħajja tagħna, ejdu li jekk aħna aħniex ngħixu qalb l-annimali selvaġġi. U jgħidu li jekk it-tfal tagħna meta jikbru wara li jirċievu l-Ispirtu Santu u mhix se jsibu ma wkoll ruħhom għal l-annimali selvaġġi. Hekk jew le hekk se jiġri. U kemm għandna bżonnu lil dan l-Ispirtu Santu, kemm għandna bżonn it-tielet kategorija li hija l-anġli, sa naraw min huma l-anġli. L-anġli mhux dawk bil-ġwienaħ li naraw fil-pittura jew li nistgħu naraw hawnhekk madwarna f'din il-Knisja. L-anġli huma dawk illi qegħdin f'nofsna biex ikellmuna bil-kliem ta' Alla. Dawk li lilna jriduna nikbru, dawk li lilna jħobbuna tassew, dawk li jixtiequ l-ikbar ġej tal-kull wieħed u kull waħda minna. Pereżempju, eżies żgħażagħ tfal li ser tagħmlu l-griżma, l-ewwel anġli tagħkom tafu min huma l-ġenituri tagħkom. L-ewwel anġli tagħkom huma l-ġenituri tagħkom. U anki jekk forsi bdejtu tarawhom anzjani ma jifhmux skaduti ġil qalulkom li intom skaduti jew għadhom le. Forsi għadhom ma waslux semmek. Imma jaslu tibżax, tinkwetawx. Il-ġenituri tagħkom huma l-ewwel anġli tagħkom. Dawk li ibatu għalikom, dawk li jħobbukom, dawk li bkew għalikom u magħkom, dawk li jifirħu bikom u magħkom. Dawk huma l-anġli. U hawnhekk tidħol il-fidi tagħna. Aw tidħol il-Knisja bid-difetti kollha tagħha. U għalhekk illejla sejjaħnielkom hawnhekk biex tgħidulkom isma' aħna rridu nkunu l-anġli li nkomplu ngħinukom fil-ħajja tagħkom. Biex nikkumbattu lix-xitan u nikkumbattu lill-annimali selvaġġi. Intom tafu bħali l-adulti illi hawn tfal illi ma jridux jikbru. Għaliex? Għax diġà fehmu ħafna mill-ħajja. Ma jaqbillix nikber jien, allura nibqa' d-dar mal-mami. Nibqa' d-dar ma noħroġx mal-ħbieb. Għaliex hemm barra hemm il-biża' hemm il-periklu. Għandna ħafna tfal illum fis-soċjetà li qed ngħixu fiha li jippreferu joqogħdu d-dar, jippreferu jikkomunikaw wara screen, wara ħġieġa u mhux wiċċ imwiċċ. Għaliex? Għax id-dinja hemm barra tidher kera. Id-dinja hemm barra hija periklu. U dan l-aktar li jħossuh meta diġà fil-familja minn barra jidħlu tensjonijiet, minn barra d-dar jidħlu problemi u diffikultajiet li għat-tfal jidhru insormontabbli, insuperabbli, ma jistgħux jissuperawhom kbar daqs il-muntanji li ma tistax timxihom. Allura jippreferu jibqgħu ma jikbrux. Imma rridu nikbru, m'hemmx tagħmel, rridu nikbru, aħna ikkundannati biex nikbru. Allura għandna bżonn tas-support, għandna bżonn tal-anġlu li lilna jakkumpanjana u hawn jidħol l-irwol tal-parrinu. Għalhekk il-parrinu tal-griżma rid ikun bis-sens, tgħid li n-nannu u n-nanna mhux bis-sens, mela le, imma n-nannu u n-nanna tajbejn, mela raw jgħinu u jħobbu u x'naf jien żgur, però rid ikun xi ħadd li forsi jista' jkun iktar rejb l-ulied tagħna, rejb uliedna. Għaliex? Għax in-nannu u n-nanna sa ċertu punt tal-ħajja tat-tfal tagħna jalla jgħixu fuq 100 ta'. Imma sa ċertu punt tal-ħajja tagħhom it-tfal tagħna se jitilfuhom lil dawn il-parrini, lil dawn in-nies l-anġli li jistgħu jissapportjaw li jistgħu jibbażaw fuqhom. Tifhmu nix ħażin ta' minix qed noħodha kontra l-parrini nanniet, tifhmu nix ħażin.
Imma qiegħed ngħid isma' minn barra n-nanni jew in-nanna ejjew nippruvaw insibu support ieħor lil uliedna. Ejjew indarruhom, ikunu qrib tal-Knisja, qrib tal-parroċċa, qrib tal-quddiesa, qrib tal-laqat. Għax dawn jistgħu jkunu l-anġli li jenuna fil-perikli tax-xitan u tal-annimali selvaġġi. Però jdu nagħtuhom eżempju aħna. Il-bieraħ lil dawk li kienu hawn bħalkom ġenituri ta' tfal tal-ewwel tqarbin qedtilhom it-tfal tibatuhomx il-Knisja. Hekk qedtilhom tibatuhomx, forsi hawn minnkom kienu hawn għax qaluli nerġgħu naraw kada x'għandna wieħed għall-Griżma jew waħda għall-Griżma. Qedtilhom tibatuhomx il-Knisja, le tibatuhomx il-Knisja. Imma morru magħhom il-Knisja, tibatuhomx il-Knisja. Morru magħhom il-Knisja. Għatuhom intom ix-xhieda. U jalla mhux imorru l-Knisja sempliċement biex jissodisfaw obbligu għax kif tmur għalek biss ma tibqax tmur tagħmel sew ma tibqax tmur. Imma jalla tmur il-Knisja biex tieħu xi ħaġa biex intoħroġ minn hawn ġew tgħid isma' kos jien illum din in-nofsija ma ħlejtix ħadd xi ħaġa għal ħajti u kienet tiswiri din importanti għalija. Ħanieqafaw. Il-mument li ħanamlu qasejr issa flimkien se jħeġġiġna biex niġġeddu fil-mixja tagħna wara Ġesu. Ġesu jridilna ħafna ġejt. L-ewwel qari beda b'mod sabiħ tassew. Alla kellem lil Noè u lil uliedu qallu jien inħobbok, jien irridlek il-ġejt. U bħala sinjal ta' din l-imħabba interessanti. Alla vinta il-qaws tiegħu. Dik li ngħidula il-qaws Alla. Wara l-maltemp id-diluvju Alla għamel dawn il-kuluri sbieħ fis-sema din l-arkata ta' kuluri sbieħ u lil Noè u lil uliedu. Lilkom u lil uliedkom qiegħed jgħidilkom dan hu sinjal sabiħ tal-imħabba tiegħi għalikom li ma tiqafx, ma tispiċċax. Nistgħu nsegwu issa minn fuq l-screens sabiex nagħmlu t-tiġdid tal-wedit tal-Magħmudija. Flimkien. Ħuti Jeżis. Bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Jekk jogħġobkom inqumu ftit bil-wieqfa. Għalhekk illum ejjew flimkien inġeddu l-wedit tal-Magħmudija tagħna li bihom darba l-koll ċħadna lix-xitan u l-ħażen kollu li ġej minnu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li fiduċja sħiħa ninaqdu miegħu fil-Knisja Mqazza Kattolika. Għalhekk tiġħidu li dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Iva, niċħad. Tiġħidu lix-xitan li jqanqal u jħajjar dnub. Iva, niċħad. Temnu intom falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva, Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġni, bata miet difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Iva, Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva, Eżis, din hi l-fidi tagħna, din hi l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Issa serres u tal-bit tagħna flimkien wara l-introduzzjoni. Imbagħad ser inwieġbu flimkien, anzi naqraw flimkien aħna u nsegwu minn fuq l-screens. Eżis ġenituri, f'jum il-Magħmudija ta' wliedkom intom stqarrejtu li tafu sewwa bid-dmir li għandkom, jiġifieri li trabbu lil uliedkom fil-fidi mqazza biex iħarsu l-kmandamenti ta' Alla, iħobbu lil mulej u lil proxmu tagħhom kif għallimna Kristu. Dan għaliex m'hemm ħadd aħjar minnkom li jista' jgħaddi l-fidi lil uliedkom. U meta intom tgħaddu l-fidi tagħkom lil uliedkom huma ftit ftejt jindunaw kemm huma mberkin u maħbubin minn Alla u kemm ħajjithom taf tkun ta' barka għalihom stess u għal kull min jiltaqa' magħhom. Għalhekk waqt li wliedkom qed jitħejjew fil-parroċċi tagħkom biex jirċievu s-sagrament tal-Griżma, issa ser nistednukom biex flimkien magħhom idduru lejn Alla
u titolbuh ikompli jkunu l-għajnuna tagħhom. Flimkien issa ser naqraw din it-talba u ser twieġbu skont kif inhu indikat. L-ewwel il-ġenituri imbagħad it-tfal tal-Krisma. Mister Qaddis, Flimkien il-ġenituri. Nirringrazzjawk tal-li għażiltna sabiex inkunu l-ġenituri ta' dawn uliedna. Il-ferħ li għexna meta twildu qed nerġgħu inħossuh illum għax bis-sagrament li se jirċievu int kompli turihom kemm tħobbhom. Issa l-ulied flimkien. Missierna li inti fis-smewiet, grazzi tal-ħajja li tajtna, permezz tal-ġenituri tagħna, għamel li huma jkomplu jgħinuna nafdaw fik. Flimkien. Ta' kollox, aħna nafu kemm uliedna jiddependu minna. Għatina l-għajnuna biex niprovdu lilhom dak kollu li għandhom bżonn. Imlina bl-imħabba u bil-paċenzja magħhom biex bi kliemna u għemilna nenuhom jikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Missierna li inti fis-smewiet, grazzi tal-li tħobbna, għamel li fil-familja tagħna nkomplu nitalmu ngħixu bl-imħabba u bil-mafra. Missier tas-sema, int qatt ma tħallina weħidna fil-ġranet kollha ta' ħajjitna. Iġbidna lejk fil-qrar, iġborna għall-Ewkaristija ta' kull nhar ta' ħadd. Iftħilna qalbna u moħħna għat-tagħlim tal-kelma tiegħek u għatina l-umiltà li nfittxuk fit-talb ħalli ma nimxux għal rasna imma nħalluk tigwidana bl-ispirtu tal-erf qaddis tiegħek. Missierna li inti fis-smewiet, grazzi tal-li tmexxina u tallimna, għamel li l-familja kollha tagħna tgawdi mill-grazzja tas-sakramenti tiegħek. Mulej Alla li tista' kollox, minnek ġejja kull xewqa tajba. Il-qatt tal-biet ta' dawn il-familji. Int li bdejt fihom din l-opra tajba bid-don tal-Ispirtu Santu wassala għat-tmiem. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Issa nistieden lilkom ġenituri preżenti biex idduru lejn uliedkom u tirrepetu dak li għamiltu magħhom jekk għadkom tiftakru dakinhar tal-Magħmudija, jiġifieri li tberkuhom billi timmarkawhom bis-sinjal tas-salib fuq moħħhom u mbagħad turuhom li tħobbuhom billi tħadnuhom magħkom u tagħtuhom bewsa. Tistgħu tagħmluha flimkien issa din. Għamlulhom is-sinjal tas-salib u għatuhom bewsa nquhom waħda magħkom. Jiena naħseb li ż-żgħażagħ tagħna jistħoqilhom kollha kemm huma applaws kbir kemm huma kif ukoll intom. Għandu għalina l-mis. Kantaw flimkien. Għandu għalina l-missi. Li najisna bħala ulid. Li najisna bħala ulid. Ximħabba qawwija.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddejs li jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U għal 40 jowm iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din l-għamla ta' takkejs u bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk isaħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sema l dejjem fl-ikla tal-Għid tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bl-għajda. Nkantaw flimkien. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jint o Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof ta' Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek Karmel Xerri u l-benefatturi mejtin u ħajjin ta' dan is-santwarju li inti joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel illi kif huma bil-mammudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lina l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa kjoġobkom, naqbdu fidejn xulxin, kollha qegħdin tal-familja qrib xulxin. Naqbdu fidejn xulxin familja. U nitolbu flimkien it-talba tal-missierna. B'din it-talba l-ewwel qabel kollox narfu lil Alla bħala missier tagħna. Imma narfu wkoll lil xulxin bħala aħwa. U nixtieq verament nuri l-apprezzament tiegħi u tal-kappillani li intom eżist ġenituri oġobkom twaslu lil uliedkom għal dan is-sagrament billi tippreparawhom permezz tal-lezzjonijiet tal-katekismu kif ukoll billi intom stess tipparteċipaw. Naf li ħafna minnkom ipparteċipaw għal laqgħa ta' darba fix-xahar li jsiru fil-parroċċi. Grazzi minn qalbi għax naf li intom imħabtejn ħafna. Naf li l-impenji u l-problemi huma ħafna. Però qed tagħmlu l-aħjar għażla għaliex għax qed tagħtu lil uliedkom minn barra il-flows li huma importanti li huma meħtieġa imma qed tagħtuhom il-valuri li jiswew ħafna iktar mill-flows. X'jiswa jkolli ħafna flows imbagħad ma nkunx naf nużawhom jew nużawhom ħażin. Ejjew nduru lejn il-missier tagħna tas-sema nitolbu ħiberikkom il-familja tagħkom kollha kemm hi. Naqbdu f'idejn xulxejn u ngħidu flimkien. Missierna li inti tismew jitqaddes ismek, tiġi satna, ikun li trid kif is-sema id-dafna. Ħobsna ta' kuljum għatina aħfrilna d-nubien, għal ma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġri, isteħlisna eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Nitolbu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Għat qarbin se jkun hemm saċerdot fin-nofs fil-fond tal-Knisja, 2 fil-ġnub u 2 oħra fin-nofs quddiem.
inkantaw fl-imkien.
Kantaw fl-imkien. Ibqa maħna mulej. Nkantaw fl-imkien. Sak ġobkom inqumu bil-wieqfa u ngħidu flimkien it-talba qabel ma mmorru lejn djarna, it-talba li ġiet imqasma lilna, ta' Ħudu fidejkom dik it-talba li tqasmet lilkom u se ngħiduha flimkien. Flimkien. F'dan iż-żmien li fih niċċelebraw il-ġrajja ta' meta San Pawl ġab il-fidi nisranija f'Malta, aħna l-ġenituri niftakru fil-weda li għamilna meta ressaqna lill-uliedna għall-Magħmudija. Aħna nafu li aħna l-aħjar ġenituri għall-uliedna. Lilna jafdaw u lejna jħarsu biex jitgħallmu minna. Aħna nafu li għandhom bżonn tal-kmandamenti biex jikbru fl-ordni u fil-ġmiel li jixtieq Alla l-Missier. Nafu wkoll li meta jkunu ħbieb ma' Alla u mal-oħrajn huma jiskopru s-sens ta' ħajjithom. U għalhekk aħna dakinhar bi gratitudni stqarrejna li se nrabbuhom fil-fidi mqazza. U llum bil-għajnuna ta' Alla inġeddu dan l-impenn u nfittxu li ngħixu l-ħajja tal-fidi mill-aħjar li nistgħu għal ġid tagħhom u tal-familja tagħna. Amen. Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li nieklu lil dak stess li hu tassew il-ħobs ħaj u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, L-Iben, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd. قديمك نطلب قلبي كلها طمع فيك دهن اليوم دهن سبي محبتي ريت نعطيك